ملكيك L-odwa tajba lil kulħadd fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Inġbarna fl-imkien hawnhekk ħuti biex niċċelebraw din l-Ewkarestija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se nofri l-quddiesa għal l-erwieħ ta' Pawlu u Peppina Rapa. Illum il-Knisja 22 ta' Ottubru tfakkarna f'Qaddejs li l-koll il-ħaqnieh ftit jewwies il-Qaddis il-Papa San Ġwan Pawlu II għalhekk hemm ir-ritratt tiegħu qudiemu. Karol Wojtyła minn Krakowja minn Polonja. Nitolbu dan il-Papa li tant mexxa l-Knisja bil-għaqal biqdusija u b'impenn sabiex ikompli jieħu ħsieba mis-sema il-Knisja ta' Kristu. Ħuti, ejjew nitolbu l-ħnina u narfu in-nuqqasijiet minn tagħna. Int ħanin bil-bosta ma' dawk kollha li jisejħulek mulej ħnina. Int kollok tiba mal-midinbin li jirrikorru lejk Kristu ħnina. Int l-avukat tagħna quddiem Alla il-Missier mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int trid li l-Papa San Ġwan Pawlu II ikun ir-raj tal-Knisja kollha tiegħek u jsir għalija dawl tal-għaġeb fil-ħajja tajba. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Papa hekk kbira l-merti tiegħu. Nitolbuk li nkunu dawl quddiem il-bnedmin bl-emejjel tajba tagħna u nar ħeġġeġ quddiemek bl-imħabba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, tħallux mela li id-dnub isaltan fuq dan il-ġisem tagħkom li jmut u toqgħodu għal ġibdiet tiegħu. Anqas ma għandkom tħallu il-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu il-ħażen għas-servizz tad-dnub. Imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt għal ħajja, ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu it-tajjeb għas-servizz ta' Alla għall-ġustizzja tagħkom. Għax lilkom id-dnub m'għandux jaħkimkom la darba mintom xtejxu taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. X'namlu mela la darba maħniex taħt il-liġi imma taħt il-grazzja? Allura għandna nidimbu? Ma jkun qatt. Ma tafux li jekk intom toffru ruħkom lil xi ħadd bil-sira biex tobduh, ta' min tobdu tkunu l-sira, kemm jekk dan ikun id-dnub li jwassal għal mewt u kemm jekk tkun l-ubbidjenza li twassal għal ġustifikazzjoni. Imma niżuħħaj lill-Alla, intom kontu l-sira ta' dnub, immissa u bdejtu minn qalbkom dik il-kwalità ta' talim li natalkom biex timxu fuqu. Infdejtu minn taħt id-dnub imma tjassartu għal ġustizzja. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu.
L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li ma kienx il-mulej magħna ħajajtek Iżrael. Li ma kienx il-mulej magħna meta qamu għalina n-nies, ħajjin kienu jibblawna meta nxtelu bil-għadab għalina. L-ilma kien jarraqna, il-wiet kien jgħaddi minn fuqna. Minn fuqna kien jgħaddi mewġ ta' ilma qawwi. Imbierek il-mulej li ma telaqniex priża għal snienhom. Ħajjitna bħala sfur ħelset mixbik tan-nassaba. Ix-xibka tqattat u aħna ħrabna. Il-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Alleluja, alleluja, alleluja. Isru mela u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'kien ikun ġej il-ħalliel, ma kienx se jħalli min jinfidlu il-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Qallu Pietru: mulej, din il-parabola hija tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu il-mulej: int min tgħid li hu l-qaddej fidil u għaqli? Minu dak li jissid qiegħdu fuq in-nies ta' daru biex jagħtihom sehmhom f'ħin l-ikel? Ħieni dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lill-qaddejja kollha, irġiel u nisa, u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu għall-arrida u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf x'irid sidu, madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swat kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf x'irid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa l-swat, dan ftit jissawwat. Għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu, u min ħallewlu ħafna f'idejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Ħanamlu riflessjoni fuq is-silta li smajna li bħalissa qegħdin nisimgħu mill-ittra lir-Rumani. F'din is-silta San Pawl qiegħed jgħallem id-differenza bejn il-bniedem taħt il-grazzja ta' Alla u l-bniedem maħkum mill-ġibdiet tiegħu. Ara kif jibda mill-ewwel. Tħallux il-membri ta' ġisimkom
isiru għodda biex tagħmlu il-ħażen. Kemm hija sentenza qawwija. Tħallux il-membri membri, idejn, l-għajnejn, l-ilsien, ir-riġlejn, il-membri, l-partijiet ta' ġisimhom, tħalluhomx isiru għodda għax bijom tinqeda, jekk ħanisraq bigdi ħanġib għodda biex tagħmlu il-ħażen. Għas-servizz ma waqafx il-ħażen biss, min jagħmel il-ħażen fejn jasal, isem huwa għas-servizz tad-dnub tal-ksur tal-liġi ta' Alla. Mena l-okkażjoni, tmur fl-okkażjoni, riġlejk qegħdin jgħinuk. Mela tħallix il-membri ta' ġismek ir-riġlejk jaħduk fl-okkażjoni ta' dnub għax ħataqa. Bħalma waqa' David, bħal iċ-champion tal-Qdusija, bħalma waqa' Salamon, iċ-champion tal-erf, u bħalma waqa' Sansun, iċ-champion tas-saħħa. Ma tbedux mill-okkażjoni. Kemm hija sentenza qawwija. M'hemmx kantunieri għal San Pawl. Tħallux il-membri ta' ġisimkom isiru mezz għodda tagħmel il-ħażen għas-servizz tad-dnub. Imbagħad jirraġuna l-kontra. Imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies ħajjin, ħajuża l-istess argument. Membri ta' ġisimkom isiru għodda għat-tajjeb għas-servizz ta' Alla. Ġew sentenzi purament kontra xulxejn, abjad iswed. Il-bieraħ minn San Pawl bravo ta' mhix ċajta. Tkellimna fuq l-istess. Adam l-ewwel bniedem Ġesu. Id-diżubbidjenza ta' Adam, l-ubbidjenza isallhom l-istess. Abjad b'iswed. L-ewwel qalna tħallux il-membri ta' ġisimkom jinkwetawkom għas-servizz ta' dnub. Titkellem ħażin. Mal-sinek qiegħed hemm biex tweġġa' toffendi tikser id-dnub, la titkellem ħażin. Il-membri ta' ġisim rażżan ftejt. Irridu nrażnu ftit lilna nfusna, ma m'għandux paċenzja, nervi. Trażżan ftejt, trażżan. Għax il-membri ta' ġisimna ma nrażnuhomx jaħduna fejn ma nixtiequx. Trażżan. Imbagħad il-kontra. Inqdew. Intom, dejtu tal-għodu b'ġisim ġejtu għaw. Inqdew. Ara kemm hu sabiħ it-tagħlim. Bil-membri ta' ġisimkom biex tagħmluhom għodda u tagħmlu tajjeb għas-servizz ta' Alla. U l-aħħar sentenza nieqaf għax lilkom id-dnub, illum il-kelma dnub ma tantx għadna nisimgħuha, imma r-realtà ħut il-eżjesta jeżisti u l-inkwiet li jġib id-dnub tas-sema biss jafu għax lilkom id-dnub m'għandux jaħkimkom. Għaliex? Għax intom irċivejtu l-grazzja. Grazzja l-għajnuniet tas-sema. Il-grazzja li ġabilna Ġesu bit-twelid tiegħu, bit-tagħlim tiegħu, bil-mewt u l-qawmien tiegħu. Mela intom m'intomx maħkumin mid-dnub imma mill-grazzja. Nitolbuh il-Ġesu biex aħna nkunu bnedmin li nużaw il-membri ta' ġisimna biex bihom nagħmlu dejjem u kull imkien it-tajjeb.
inqumu bil-wifqa. Miġburin f'dar missierna tas-sema nitolbuha qawwi fina l-fidi. San Pietru ġefdat bir-responsabilità li jira l-merħla ta' Alla. Is-suċċessur tiegħu il-Papa l-jum għejnu biex jaqdi din il-missjoni nitolbu. Il-bniedem ta' spiss jagħmel lilu nnifsu skjaf tad-dnub. Għatih l-għajnuna biex jerġa' lura lejn Alla ħieles u liberu nitolbu. Alla għad jitlob ħafna mill-popli Jonja sabiex bis-solidarjetà mal-popli foqra tkun waħda vera u konkreta nitolbu. Nitolbu għall-irwieħ tal-burkatorju biex permezz tal-qudiesa il-merti tagħha jitnaqsilhom il-pina ta' żmien fit-tbatija li qegħdin ibatu nitolbu. U Alla missier li għafdajt fidejn il-Knisja s-sagramenti tal-fidwa għamil li aħna inħadmuhom sew bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna winġeddu t-tifkira tal-Papa San Ġwan Pawlu T se noffrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sakrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel li din l-offerta tkun ta' ġid għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nilsu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xira ta' sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajl bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Ġwan Pawlu T int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġi u l-qaddisin infaħruk u ntennulek bla qeda Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit. Osanna. Imbire. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs raddi l-ħaj qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi li ġarad il-ħaj tali dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan
huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa il-jum 14 għal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Pawlu u Peppina Rapa. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, il-Papa San Ġwan Pawlu T u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum atina aħfrilna d-nubit bħalma nafru l-minu. La daħħalniex fit-tiġrib. Neħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif qed minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollu minn kull ħażel. Żommni dejjem fidilek il-kmandamenti tiegħek u tħallini dilek minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja, jien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Saf tiegħi istrejt.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. O Ġesu Ewkaristija kun inti l-ferħ u lena nitolbu. Mulej Alla tagħna għamel li jiddoni li tajtna fit-tifkira tal-Papa San Ġwan Pawlu T jaħdmu fina bil-qawwa kollha biex jgħinuna f'din il-ħajja li tgħaddi u jiksbulna il-għena u l-ferħ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapini Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Artu se ma ta' Reġina l-akbar